Is-sena 1985 kienet sena internazzjonali iddedikata għaż-żgħażagħ mill-Ġnus Magħquda. U l-dussija tiegħu il-Papa Giovanni Paolo II f'dak iż-żmien kien ara fil-bżonn li l-Knisja ma tkunx maqtuwa mir-realtà li d-dinja tkun għaddejja minnha. U allura jekk il-Knisja trid tkun verament kif jallimna il-Konċilju Vatikani II fil-Gaudium et Spes tħabbat mal-ferħ u t-tamiet tal-bniedem, jekk il-bniedem għaddej minn ċirkustanza fejn jiċċelebra żożija, Giovanni Paolo II ħass bżonn li anke l-Knisja tersaq ta' viċina il-bniedem tal-lum billi wkoll mill-aspett tagħha tiċċelebra anke iż-żożija, tiċċelebra iż-żgħażagħ. U fil-ħames ix-xirka tal-1985 kif kien regolarment jagħmel Giovanni Paolo II f'ħames ix-xirka kien jibgħat ittra lis-saċerdoti, dik is-sena l-Papa kien iddedika dil-ittra lis-saċerdoti propju frabta f'pastorali li teżisti mis-saċerdoti għaż-żgħażagħ. Giovanni Paolo II hemmhekk tkellem ħafna mill-relazzjoni bejn is-saċerdot u iż-żgħażagħ. Insista ħafna li l-ħidma maż-żgħażagħ hija parti mill-ħidma li s-saċerdot jagħmel, ċertament mhijiex l-unika waħda u ċerti saċerdoti huma msejħin għaliha b'mod partikolari. Però is-saċerdot ħanidu hekk irid jew ma jridx f'mumenti differenti imiss maż-żgħażagħ adolescenti fl-iskejjel, imisshom fil-parroċċja, imisshom fil-kazzijiet tal-katekiżmu, imisshom fl-qdiet, imisshom fiċ-ċentrijiet tal-Knisja, imisshom meta jiġu biex jiżżewġu, imisshom meta jkun qed idur il-familji. Jiġifieri ir-relazzjoni bejn is-saċerdot u żgħażagħ qiegħda hemmhekk qiegħda fin-natura tal-Ministeru Saċerdotali tal-Qassis. U Giovanni Paolo II insisti ħafna li s-saċerdot għandu jkollu mudell ta' kif iġibruħu maż-żgħażagħ, mudell ta' dawk il-kwalitajiet, il-virtujiet, il-karatteristiċi li s-saċerdot għandu jkollu f'ħidma tiegħu maż-żgħażagħ. U l-mudell li Giovanni Paolo II jippreżenta propju huwa Ġesu Kristu. Ġesu, il-Papa minnhom fil-bidu ta' din l-ittra jgħidilna hu l-mudell perfett għall-ħidma maż-żgħażagħ. U din hija interessanti SSTA, forsi noħdu ovvja, però kemm hija kelma sabiħa lina s-saċerdoti SSTA. Illi l-mudell tagħna iva huwa Ġesu, il-mudell tagħna mhuwiex xi ħadd li jagħmel xi studju, xi ħadd li huwa xi ħadd popolari, ma li għal persuna ta' Sidna Ġesu Kristu li aħna bħala saċerdoti minnu tlaqna u lejh kollox irid jerġa' jwassal. U li anke nżommu lilu mhux biss bħala aspirazzjoni ma bħala mudell ta' dak li aħna nagħmlu. Għaliex kif kien ħobb jinsisti Giovanni Paolo II, sacerdos alter Christus. Is-saċerdot huwa Kristu ieħor, huwa l-Kristu li qiegħed jirrappreżenta fil-komunità nisranija u fid-dinja, u allura l-azzjonijiet tiegħu, il-ħidma tiegħu dejjem irdu jitilqu mill-persuna ta' Ġesu. Biex jurina l-Papa il-Ġesu bħala mudell għal-ħidma maż-żgħażagħ, il-Papa jagħmel ftit riflessjonijiet dwar il-laqa bejn Ġesu u dak li aħna komunament hekk ngħidula nsejħula iż-żagħżugħani. Il-kol kemm aħna niftakru dik il-ġrajja meta wieħed żagħżugħ mal jiġri fuq Ġesu qallu mallem tajjeb x'għandi nagħmel biex niret is-saltna talla. U Ġesu qallu wieħed u tajjeb għaliex tgħidli tajjeb alla biss. U Ġesu jgħidlu tħallishom il-kmandamenti, dak jgħidlu iva minn żożit, u mbagħad jgħidlu ħaġa waħda jonqosok bih kull m'għandek għatihom il-fora u hija warajja, u dak iż-żagħżugħ imur b'qalbu sewda imħass hekk imtaqqal. Dan il-laqa bejn Ġesu u dan iż-żagħżugħani, il-Papa ipoġġilna bħala ta' aspirazzjoni għall-ħidma bejn is-saċerdot u ż-żgħażagħ. U l-Papa jistaqsi ma s-saċerdot x'għandu x'jitgħallem minn Ġesu f'din l-esperjenza partikolari li Ġesu għadda minnha biex is-saċerdot ikun jista' wkoll illum ikun Kristu għaż-żgħażagħ. U l-ewwel aspett li l-Papa Giovanni Paolo II jinnota fil-ħajja ta' Ġesu f'dik il-laqgħa tiegħu ma' dak iż-żagħżugħ u l-Papa jipproponija b'mod qawwi ħafna s-saċerdoti hija l-fatt li dan iż-żagħżugħ kellu aċċess faċli ħafna għal persuna ta' Kristu.
Ma kienx diffiċli għal da żagħżugħ biex jiltaqa' ma' Ġesu. Ġesu kien persuna li kien aċċessibbli ħafna. Jiġifieri dan mar fuqu u sasih. Ma kienx diffiċli biex imur fuqu. Ġesu ma mlulux problematika, ma qatx jagħmlu ħafna ostakli, ma qatx jagħmlu ħafna burokrazija biex jiltaqa' miegħu. Imma kien faċli ħafna. Ġesu kien il-bniedem tal-poplu. Laqskemm kien il-bniedem talla l-missier għat-taljili fit-talb, daqstant ieħor però kien ikollu dal-kuntatti faċli ħafna man-nies. Allura l-Papa Ġwanni Pawlu II tgħidilna hekk isma'. Is-saċerdoti jridu jkunu available għaż-żgħażagħ. Tkun faċli għaż-żgħażagħ biex jiltaqgħu mas-saċerdoti u mhux is-saċerdoti jagħmlu ilhom jibsa jew diffiċli biex jiltaqgħu magħhom. U din karatteristika hekk li wieħed ikollu jkun mod aċċessibbli b'mod faċli hekk jerġa' il-Papa Ġwanni Pawlu II jgħid mill-istess vokazzjoni tas-saċerdot li huwa msejjaħ biex jagħti ħajtu għal ħaddieħor. Meta dan iż-żagħżugħ joqrob lejn Ġesu, dan iż-żagħżugħ ipoġġi lil Ġesu b'mod sempliċi ħafna il-mistoqsija fundamentali tas-salvazzjoni x'għandi nagħmel biex nikseb il-ħajja ta' dejjem. U Ġwanni Pawlu II jgħid li jisma' relazzjoni bejn is-saċerdot u ż-żgħażagħ fondamentalment fil-waqt li iva hemm elementi umani fejn fjena ġifieri saċerdot ma' żgħażagħ jista' jiltaqa' magħhom fuq livell rikreattiv, fuq livell sportiv, fuq livell kulturali. Imma dak li s-saċerdot irid jiddjaloga dwaru ma' żgħażagħ hija dan il-Papa jsejjaħlu dialogu tas-salvazzjoni. X'għandi nagħmel biex niret il-ħajja biex nakwista nikseb il-ħajja ta' dejjem. Jiġifieri jisma' diskors bejn Ġesu u ż-żagħżugħ mhuwiex diskors superfiċjali, mhux diskors fuq il-futbol, mhux għax hemm xi ħaġa ħażina, anzi il-Papa jgħid is-saċerdoti jridu jsibu huma l-modi fid-dinja tal-lum kif jibdew u jkomplu dan id-dialogu maż-żgħażagħ li jista' jkollu kuntesti differenti. Inti tista' tkun saċerdot u taħdem ma' żgħażagħ fl-isport, taħdem ma' żgħażagħ fuq aspetti ta' kultura, letteratura, imma da mhux biex taqafhem, mhux skop għalih innifsu, imma biex iwassal għal dialogu profond tal-mistoqsijiet profondi illi kull bniedem għandu u mhux speċjali żagħżugħ f'mixja li għadu qed jiskopri l-ħajja li għandu tant mistoqsijiet. Is-saċerdot huwa dak li tkun aċċessibbli biex jisma' il-mistoqsijiet taż-żgħażagħ, biex jisma' il-mistoqsijiet ta' żgħażagħ. U din importanti eżistijaj. Ġwanni Pawlu II jagħmel ħafna enfasi li s-saċerdot irid jisma' l-mistoqsija li għandu żagħżugħ, mhux ma jisma'hiex u jrid jismagħha minn għandu. Għax irid jisma' dak il-konsern li hemm fil-qalb tiegħu f'din il-mixja li qed jagħmel fil-ħajja li toffri tant u tant sfidi.